Mela, sinjuri, għal darbohra inselmilkom, nirringrazzjakom ħafna tal-li qegħdin issegwu l-edizzjoni tal-lum ta' Tirum tal-programm tagħna llum il-ħamis 25 ta' April, diversi mistednin għalikom it-telespettaturi, illum ukoll minn hawn ftit ieħor ser nitkellmu ma' Mateus Grasso u nitkellmu dwejjem dwar suġġett interessanti, però se ngħidilkom minn hawn ftit ieħor ser ikollna magħna l-opinjonista Mario Schiavone, nitkellmu dwar is-surplus u d-dejn f'pajjiżna. Ser ikolli wkoll il-Joyce Kallus dwar it-trobbija pożittiva ta' tfal, illi naf li intom ukoll issibuha dejjem interessanti. Il-membru parlamentari Ewropew u kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Casa u jkollna wkoll 3 kandidati mill-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, Darin Karabot, Anthony Delia u David Vass. Ovvjament ikonna wkoll il-kompetizzjonijiet ma'kom il-telespettaturi. Illum nixtieq nirringrazzja ovvjament għax xina hawnhekk ma nkunx waħdi lill-crew kollu. Illum taħt id-direzzjoni ta' Michael Farrugia, nirringrazzja wkoll il-Joanne Tanti l-qiegħda magħna llum tikkontrolla kollox fil-control room, grazzi lill-producer lill-Erika Gawci, però bi pjaċir nilqamjaj lil Mateus Grasso. Insellimlek Mateus. Pjaċir tiegħi wkoll, grazzi, jintajjeb ħafna. Dejjem Alla mhux ħażin, Alla jbirek dejjem dik id-daħqa Mateus. Mela Mateus, ħa nitkellmu fuq dawk li huma ħrejjef dwar l-eżerċizzju illi wieħed jagħmel u l-ikel illi jagħmlu l-iktar ħsara. Ġifieri jista' jkun hemm eżerċizzju l-ikel naf li jista' jagħmel l-ħsara, ma jista' jkun hemm eżerċizzju wkoll li jagħmel ħsara. U nixtieq inti naqra ta' spin. Ħa nitkellem fuq il-ħrejjef li jagħmlu l-ħsara. Iġifieri, mela pereżempju, hemm ċertu kitbiet Luis u ħansemmuhom, ħansemmu l-ar minnhom naħseb illum, illi daw jagħmlu ħafna ħsara fil-mentalità ta' dak li jkun, f'liema sens. Mela pereżempju, hemm min jgħidlek isma' mhux suppost ikol wara s-sitta għax imurlek xaħam. Jew mhux suppost ikol aġin jew frott jew inkella ross wara s-sitta għax isirlek xaħam. Ħrafa kbira. Il-ġisem mhuwiex fiex ħin jiekol illi jgħod, imma x'tiekol u kemm tiekol il-ġurnata kollha. U kif tħadmu. U dak nitkellmu dal-waqt. Mela dik rafa number 1. Mhux vera illi wara s-sitta ma tistax tiekol jew ma tistax tiekol carbohydrates. Number 1. Number 2, mhux vera illi jekk inti m'għandekx kolesterol, l-isfar tal-bajt ħajqabdek il-kolesterol. Anzi qed isibu llum il-ġurnata illi dak l-isfar tal-bajt tant fih ġid illi tkun ħasra u dnub kważi nistgħu ngħidu illi tarmi l-isfar tal-bajda. Mela mhux vera illi jekk m'għandekx kolesterol, il-bajt ħajqabdek il-kolesterol. U għal-burgers u ma' chips li qabduk il-kolesterol. Number 2. Mhux vera illi bil-fors trid tieħu l-breakfast filgħodu. Kienu jgħalmuna illi inti jekk trid tirqaq. Għax jgħidu li l-iżjed ħaġa importanti tieħu l-breakfast filgħodu. L-iktar ħaġa importanti filgħodu tieħu tat-silma daqsxejn kbira mhux ħażin. Għax sabu li anke dak l-ilma inti mal-liqom ta' parti li għax ħajnatfek, tajjeb ara kemm ilek ma tixrob, għandek li riskej inti normalment ma tqumx tixrob, tajjeb, mela aħna li ġisimna 70% minnu Luis huwa ilma, kemmu tajjeb illi malli nqumu nixorbu. U nixorbu tazza daqsxejn mhux ħażin. Jiena nħobb ngħidilha il-banju ta' filgħodu. Mhux banju minn barra biss. Il-banju tal-intern. Il-banju ta' ġewwa li tant huwa importanti. Sabu li l-ġid huwa mfenit jekk inti tibda l-ġurnata bl-ilma. Imma m'għandekx bżonn le illi bil-fors tiekol. Dan partisi żgħira. Għatfall li għadhom l-iskola tajjeb ħafna però illi intuhom breakfast filgħodu għax sabu illi dak jgħinhom ħafna fil-behavior. Ġifri tfal meta jkunu kielu filgħodu, il-behavior tagħhom matul il-ġurnata tkun aħjar. Jikkalmaw forsi xi ftit. Post l-oħrajn sabu għamlu studji sabu li l-behavior tkun ħafna aħjar. Però għalina li aħna kbar illi suppost kapaċi nikkontrollna nfusna aktar mit-tfal, alright, suppost ħana ngħidha, il-breakfast mhux vera ħajjejnek biex tonqos. Anzi hawn min jgħidlek Luis, jekk jien nibda nikol filgħodu, nibqa' b'dak l-aptit li ħin kollu rrid nikol. Emmi. U hemm ukoll min għax li jikol filgħodu huwa li ġiġi jista' jkun ikel, li speċjalment ikun oli fit-sokkor, tajjeb, ħajqabdek aktar ġuħ, mela jekk inti mdorri daqbad xi ħaġa u tikol ejja ta' malajr, aħjar bil-Malti ma tikol xejn u imbagħad tikol pereżempju għall-lunch
għall-snack, eċetera. Mela ħrafa oħra li bil-fors trid tieħu breakfast biex tonqos. Gidba oħra. Ħrafa oħra wkoll hija illi inti pereżempju ma tistax tieħu il-proteini mal-karboidrati. Hemm min jgħidlek pereżempju ta' mhix ġennati ta' tieħux ir-ross li huma l-karboidrati maċ-chicken Li huma proteini. li huma proteini. Jew pereżempju ħanġibu eżempju ieħor, tieħux patata mal-laħam abjad, jien naf mal-fenek, però di ħrafa oħra. Anzi, inti l-aktar li hemm bżonn li tevita huwa ammont oli ta' karboidrati, mela pereżempju ħafna ross, ma' ammont oli ta' ħafna xaħmijiet, bħal pereżempju ħafna żejt. Għax hekk inti għandek ħafna ross u ħafna żejt, dawk it-tnej huma sorsi kbar ta' enerġija. Ġismek m'għandux bżonn dik l-enerġija kollha. Allura x'jagħmel? Dak li tajtu mhux jagħmlu toilet kif hawn min jaħseb, iżommu. U kif iżommu? Xaħam. Minnaħa l-oħra, jekk inti tajtu eżempju karboidrati bħal ross u proteini bħal chicken. Dak iċ-chicken qed jgħinek biex inti issaħħaħ il-muskolu tiegħek. Biex titimaw il-muskolu tiegħek ħalli anke tkun aktar ittonjata. Biex tissoda. Biex tissoda u biex tidher isbaħ u aħjar. U biex anke inti u tikber flok ma tixjieħ you age gracefully, kif jgħidu. It's okay, thank you. It's not, I'm not talking about you. Okay. It's in general. Apparti minn hekk, il-proteini jimlew ħafna. All right? Ġifieri apparti li d-dera ħatkun ħafna ħjar, ħajjissodisfawk ħafna iktar. Mela ħrafa oħra hija illi ma tistax tieħu karboidrati ma' proteini. Mhux vera. Tista. Go ahead. Skont l-ammont, wieħed irid jikkontrolla l-ammont. Dik qed nassumi li hija regola jien. Okay. Imma le, l-anka jekk tieħu f'ammont xejn akbar ta' karboidrati ma' proteini m'hemmx ħsara. Dik laqqas. Mela kelli oħra f'moħħi f'daqqa waħda ħarbitli niftakar ngħidha. Waqqaftek jien. U le toqgħodx tinkwieta affarijiet żgħar. Mela, ħrafa oħra hija ħanaqleb fuq l-exercise illi jekk in-nisa jużaw il-weights mela jagħmlu ċertu eżerċizzji ħajjinbnew jew ħajjikbru ishom irġiel. jew ħajjiggufaw ishom irġiel. Ħrafa tremenda. Għax fil-verità mara għandha biss 10% tal-potenzjal ta' kobor li għandu raġel. Mela, jekk inti mara 10% tar-raġel. Ara kemmi tajba, mela ħanġib eżempju, Louise. Żewġ minn nies mara u raġel 52 sena, it-nej jiznu 80 kilo, it-nej għandhom l-istess tul, u t-nej ħajamlu l-istess exercise. Ir-raġel għandu potenzjal mod illi jiżviluppa l-muscles. Il-mara għandha biss 10% ta' dak il-potenzjal. Iġifieri 1/10. 10 out of 100. Li huwa ftit. Li huwa ftit. Mhux ta' bxejn ta' nisa li jgħidulek jiena li nagħmel training ħajti kollha. U qatt ma bdejt raġel. Alright. Għax, anka dawk in-nisa narawhom mibnijin, dawk jagħmlu sport speċifikament biex jinbnew. Jagħmlu ħafna snin jagħmlu dak l-isport huwa sport jibes ħafna. Jiklu ammonti kbar. Alright biex ikunu jistgħu jtellaw il-muscles. U anka hemm ammonti kbar ta' proteini. Fost l-oħrajn, ma kanka kaloriji in ġenerali. Ġifieri ħadd ma jsir bodybuilder biżbal, ejja ħanamluha kategorika. Dimenti li ma jkollok xi ħaġa medika li jarrari ħafna. Biex tagħmilha din tagħmel training u tikol dieta speċifika. U tista' saqsihom il dawk in-nisa li huma bodybuilders, kemm ilek għaddejja, kemm inti dedikata u jgħidulek hemm minni irrid nirsisti xi ħaġa, dik hija suġġett ieħor. Mela, l-oħra ma ftakartix imma aħna nitkellmu naħseb. Ja ħanfakrek nara, ħansaqsik mhux infakrek xi ħaġa, semmejt iż-żejt. Kemmu? Ta' karta, ta' orrejt, nidilek wara. Li għajdi li s-sansasilak, xim musan insija, Grazzi. Ħrafa oħra kbira li bil-fors trid tikol kull satejja u klieta. Mhux vera. Ir-realtà hija illi inti trid tikol ċertu ammonti. U l-ammonti x'inhuma u kemm huma hemm nutritionists u dietitians li jistgħu jgħinuna. Però kif tqassamhom matul il-ġurnata sta għalik? Għax hemm min jgħid jekk nibda nikol fil-ħodu kif qed ngħidu nibqa' dej. Nitlef il-kontroll. Hemm min jgħid jekk ma nikol xejn fil-ħodu, malli nikol imbagħad inħarbat kull mem. Allura, l-ebda sistema mi tajba għalik, forsi għalik aħjar kull 3 sigħat. Iġifieri wieħed irid jara s-sistema li taqbel għalih innifsu. Dik ikollha. Mela jiena pereżempju għadni kemet li mhux bil-forsi hu breakfast. Imma jekk min qed jarana fil-ħodu jekk ma jieħu xi ħaġa jibda jistordi, mela sinjal ċar ħi li inti għandek bżonn tikol xi ħaġa. Da bħali pereżempju jiena u ħija tgħix kemm nitqu ġieli, jiena kieku daqshekk ħalib Louise ikun isni ħanwellet.
bloated, ma jaqbel miegħi xejn. U jekk jieħu kannestru ma jiġrilu xejn. Issa dal-istess ommu missier, sa fejn nafu aħna, ngħidu hekk, ma konċem, għale? Ta' tixkas u ma' paħi tiegħu mhux tiegħi. Ngħid il-fatt li ma konċem, għal sax ngħid imma kienet. Hawn min pereżempju bħala ħwa min jikol ftit u jeħxin u jikol ħafna u jibqa' dejjem. Case in point. Ġew sax tgħid dak li jaħdem miegħi jaħdem ma' kulħadd l-istess. Eżatt. Kull individu irid isib is-sistema tiegħu, però l-qofol huwa li tikol kemm għandek bżonn u x'għandek bżonn. Iġifieri tikol ta' diġà semmejnija darb'oħra li tikol ta' wara kull tliet sigħat. Għal ħafna nies minħabba l-metabolizmu. Luis, hija stramba u hija vera. Ħafna minn nies jaqtaw qalbhom mara kemm tajba, tgħidli ma qed tkun trida tagħmilha, vera. Ħafna nies jaqtaw qalbhom milli jagħmlu progress, milli jibdlu l-istil ta' kif jieklu, ħabba dil-misħuta x'qas famuża ma ngħidlek li bil-fors trid tiekol kull 3 sigħat. U nies jgħidu jiena m'għandix ħin, ma ħallinix il-boss, jien ma nistax, ma jħa noqgħod nieqaf u nagħmel. Jaqtaw qalbhom jgħidulek ma toċċa li jiena kundannata li bqa' mbaċċa mela, meta fil-verità hija ħrafa. Illi inti mhux kemm il-darba tiekol li jgħod, imma x'tiekol u kemm. Mela jekk inti iktar komda tiekol darba darba fil-għaxija, basta kilt l-ammonti, tajjeb. Jekk komda tiekol kull satej, ara int. Jekk komda tiekol 4 darbiet fil-ġurnata, ara int. L-aqwa li kilt biż-żejjed u mhux in-nieqes jew iż-żejjed. Kont tgħidli fuq iż-żejt. Okay, ħanajdlek fuq iż-żejt. Mela, jiena nafa, ma nafx jista' jkun li jiena żbaljata. Illi ovvjament iż-żejt moqli ikun imur fix-xaħam. Però iż-żejt naturali, iż-żejt ta' żebbuġa, frisk ma' insalati u hekk, ma jagħmilx ħsara. Proset tassew. Ara, dak iż-żejt illi aħna nsajru, li nsajru bih, irid ikun cooking oil. Inkella dak iż-żejt illi aħna ta' żebbuġa pereżempju l-extra virgin, jekk insajru bih, dak għandu ta' ħsara mill-li ġejt. Illi fost l-oħrajn sabu li għandu potenzjali anka jitripla fil-kaloriji possibilment. Mela, ġifieri inti l-aħjar, kif qed tajjeb inti, ejja ngħidu jiena sajjart biċċa tiġiġa laqbadna ma' tiġiġ illum. Iż-żejt ma nagħmlux waqt it-tisjir, malli tfejt in-nar, jiena ż-żejt għamiltu fuq iċ-chicken direttament, jekk xtaqt inżejt iż-żejt. Jew ma' xi insalata. Eżatt. Ok, ġifieri għaxina mela kelli impressjoni ħażina illi għal inqas fett. Insajjar, meta nkun insajjar biż-żejt ta' żebbuġa bl-olive oil. Le, inti meta ħassajjar tkun cooking oil jekk ħassajjar biż-żejt. Għax iż-żejt liħor mhuwiex magħmul għat tissir għan-nar biex niftehmu. Dik mistoqsija tajba. Le, cooking oil mhux ta' żebbuġa, mhux ta' le. Diment li jkun cooking oil ikun tajjeb u jismu miegħu cooking oil. Tajjeb tajjem żejt anke tal-karozzi. Le, żejt ta' chips ġifieri qed ngħidu. Basta jkun naf, eżempju, safflower cooking oil. Jew safflower, għax hemm safflower. Imma l-importanti li cooking oil jekk ħassajjar bih, mhux qed nappellaw biex ħadd isajjar biż-żejta. Le, għax hemm spray pereżempju wkoll. Spray żob affarijiet, jiġifieri. Ekku. Ħansemmi ħrafa oħra. Ħrafa oħra hija illi għax biss ċertu età ma nistax nagħmel progress. X'gidba? Vera dbati però. Dbati, għala kemm tajba, brava. Il-progress ħajsir iktar bil-mod. Eżatt. Granted. Naqbel miegħek 100%. 100%. Isir imma iktar bil-mod. Mela, il-verità hija, Louise, li iktar mina kbira jew kbir, aktar għandi bżonn l-exercise. Hawnhekk għandek il-camera woman, nistaqsik kemm għandek żmien? Għandha 20. Is-senjur li ħorod daqsxejn iktar minn 20, ħajja kif nafu jiena u inti. Jekk qed ngħid li huma jagħmlu l-exercise, all right? Il-benefiċċji li ħajħoss is-senjur il-kameraman. Minuta naqra naqbes għall-kameraman tagħna għal-Freddy. 22. Għandu kemm għandu figura għandu 65 u figura perfetta. U fehmek nixtieq nasal. Okay, Fred. Mela ħanibdew minn Freddy. Thank you. Nibdew minn Freddy. Illi Freddy għandu figura punita, mela number 1. Iġifieri l-età mhijiex kundanna illi għax inti biss ċertu età ħadd iħxin f'daqqa, gidba. 1. Gidba oħra hija illi inti iktar ma inti kbir u issa li kelli nagħmlu jiena ħajti lesta. Fil-verità, iktar minn kbir, iktar ma tagħmel exercise, aktar ħatara progress. U tħossok aktar aħjar. Għax forsi Freddy llum bleta li għandu forsi jgħajma li ma jmalaw. Forsi fakkarni l-isem, sorry. Gail. Forsi Gail illi għadha ma bdiex blajma law, mhux ħatiħu l-istess sintomi, l-istess isu benefiċċji illi ħajħoss Freddy. Allura l-exercise fejn per eżempju flessibilità għaw anzjani. U nies li mhux daqshekk anzjani dilek għasa din iflaħ niġġebbet, idi qisha imwaħħla, ma nistax niġġebbet, jew qed imbagħad naqfel il-lazz.
Inti meta tibda l-exercise, daw l-affarijiet anka ta' kuljum tgħid x'imħat tagħmilhom aħjar. Illi gejl ngħiduha straight għax inħobb nitkellem straight, bl-exercise u mingħajru qabli tista' tagħmilhom xorta llum. Għax għadha għażar. Mela iktar minn kbir, anzi aktar għandek bżonn l-exercise u mhux anqas. Mela ħrafa oħra hija li l-exercise huwa taż-żar. Gidba totali. Mbagħad hemm exercise ovvjament u skont li apparti dana u skont l-individwu xi wieħed irid jara kibatix b'daru jekk kibatix hekk. Jiġifieri l-eżerċizzju wieħed irid jagħmlu bil-għaqal. Poġġejta perfetta. Hemm exercise u mhux ieħor skont l-individwu. Għax da tara anka talent shows mara ta' xi design titgħawweġ u titqalleb. Mela again, mhux l-età il-kundanna, imma L-individwu. Individwalment kemm ilek tagħmel exercise, tista' tagħmel mhux ta' min aħna ngħidu min qed jarana waqba tisfem bħal dik il-marda design sena, għax vera tista' tweġġa. Bil-prattika waslet hemm però. Ġifieri. U bl-eżerċizzju baqa' tgħaddejja. Ma kulħadd irid Konsistenza. jasal fil-limitu tiegħu. Il-konsistenza.